Waqt li fil-Belt Valletta tikomplu l-preparamenti għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-ftuħ ta' Valletta 2018, kawżata rieħ qawwi li ħakem il-pajjiż ta' fl-aħħar sigħat matul il-lejl inqalbu tinet li ntramaw apposta ċ-ċelebrazzjonijiet tal-V18 li se jsiru s-sibt li ġej fil-Belt Valletta. Fortunatament ħadd ma weġġa kawża ta' dan l-inċident. Madwar Belt Valletta bħalissa ħafna armar ta' dan it-tip bi preparazzjoni għal attivitajiet tas-sibt li ġej u r-reħ qawwi li qed jaħkem l-pajjiżna mhux qed jagħmilha faċli. Residenti li tkellmu ma' Net News għalunna li jinsabu nkwetati b'dan l-inċident għaliex li kieku seħħ waqt li kienu miġbura n-nies dan kien iwassal biex ikorru xi persuni. Għaldaqstant jidher li sar kuntatt mal-kumpanija li ħadet ħsieb dawn it-tinet TEC Malta, kumpanija li tirbaħ diversi kuntratti tal-gvern sabiex jaċċertaw li inċident bħal dan ma jirrepetix ruħu u jassiguraw li t-tinet ikunu marbuta tajjeb. Minkejja li għas-sibt it-temm mistenni jkompli jiksaħ u r-rieħ mistenni jibqa' qawwi fil-belt il-preparamenti komplew. Is-sibt se jsir spettaklu f'erba' pjazzi sewlenin fil-Belt Valletta. Tħabbar ukoll li saru diversi arranġamenti apposta għat-trasport pubbliku kemm fuq l-art kif ukoll bil-baħar sa kmieni filgħodu waqt li se jkun hemm ukoll servizz speċjali bil-vapur tal-GoZo Channel minn u lejn Għawdex.